Sandro se jibqa' jgħix fil-memorja ta' dawk kollha li kienu jafuh u aħna se nibqgħu nħobbuh għal dejjem. Dan kliem Abigail Borg mar Sandro meta kitbet fuq il-mezzi soċjali biex taqsam l-aħbar ta' diqa li Sandro ħalla din id-dinja. Sandro kien ilu jiġġieled il-lukemja rari u aggressiva minn Jannar tal-2023. F'daw l-aħħar 3 snin huwa għadda minn kull trattament disponibbli, fosthom kimoterapija intensiva u 2 trapjanti tal-bone marrow mingħand ħuħ. Ix-xahar li għadda Sandro mar Beijing biex jibda jieħu l-kura għall-lukemja rari li kellu, wara li l-familja kienet irrikorriet għall-għajnuna tan-nies biex tixbor il-flus u f'tebqatajn kienet ġabret biżżejjed flus anke bl-għajnuna tal-gvern li kien ta' 250,000 euro lil Sandro Grech sabiex imur għall-kura. Grazzi ħafna. Anka forsi lil dak li jkun li ma setax jagħti imma ċempel u għall-bambin miegħek. Nitlob għalik dik ukoll apprezzament. Grazzi mill-qalb u grazzi anka lill-gvern tal-li daħal għal dik is-somma wkoll. Fuq il-mezzi soċjali, Abigail kitbet li Sandro midda l-lejl fl-Star Beijing fejn kienet jieħu trattament. F'messaġġ iffirmat minna u żewġ uliedhom hija rringrazzjat lil poplu Malti tal-li tal-ikbar ċans possibbli lil Sandro biex jiġġieled għal ħajtu, għall-familja tiegħu u għal uliedu. Ħuħ Roberts qal li Sandro baqa' jissielet mal-marda b'saħħa u b'kuraġġ sal-aħħar nett. Il-Prim Ministru Robert Abela sellem il-memorja ta' Sandro. Fuq il-mezzi soċjali il-Prim Ministru qal li meta sema l-aħbar ftakar fid-determinazzjoni li kellu biex jgħix għal familtu. Qal li l-kuraġġ li kellu raħ miqrib meta ntaqa' miegħu Londra fl-appartamenti ta' Puttinu Kers. Anke l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg sellem lil Sandro Grech u wiegħed l-appoġġ tiegħu lil martu u l-familtu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri irringrazzjaha s-servizz li ta' lil Malta bħala kuntistabbli tal-Pulizija.